Investiment multimiljonarju f'infrastruttura huwa fejn jidħol l-iskart, l-ilma u l-enerġija rinnovabbli. Dawn huma wħud mill-proposti ambizzjużi li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela fil-konferenza mill-White Rocks l-4 brabta mal-qasam ambjentali. Nibda bil-proġett magħruf bħala tal-Biodigestive fi kliem sempliċi. Dak il-proġett 75 miljun euro ingħata it-tender ġie iffirmat il-kuntratt issa ser tibda l-parti tal-implementazzjoni, jiġifieri biex skart illi huwa organiku jinqaleb f'enerġija u jista' jinqaleb ukoll f'kompost. Il-ħsieb li l-iskart iservi ta' riżorsa jidher ukoll fl-akbar proġett bil-kumpless EcoHive li separa l-kartun u l-plastik minn skart ieħor biex jiġu riċiklati u użati mill-ġdid. Hawn qed jiġi propost li fis-snin li ġejjin se jkun qed jibda x-xogħol fuq skip facility li tipproċessa mal-50,000 tunellata ta' skart goff li jiddaħħal fil-kumpless permezz ta' open top skips. Dan minn barra l-investiment illi sar biex il-miżbla ta' Witfulija u l-Qortin saru park tal-familja u bekk il-Partit Laburista qed jagħti l-kelma li mhux se tittieħed xjar toħra għall-iskarti. Ma' xogħol li deġa sar u li rati tjib sinifikanti u konsistenti fit-tomat u l-kwalità tal-ilma, il-Partit Laburista jipproponi aktar investiment. Issa rridu nagħmlu il-pass li jmiss u dak huwa l-investiment f'desalination plant ġdida ġewwa Ħalfar biex inkomplu nżidu l-produzzjoni ta' ilma li jissaffa li ġej mill-baħar. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll ħidma biex is-salmura li tiġi prodotta minn tali proċess mistennija li tibda tinbigħ fis-suq miftuħ fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli. Il-Prim Ministru fakkar fil-mira li f'sal-2030 pajjiżna irid iżid din il-produzzjoni għal 25% ta' ħtiġijiet kollha fil-pajjiż. B'dan mistenni li jsir permezz tal-enerġija solari u dik mir-riħ. Il-Prim Ministru semma wkoll l-iskema li se tara kif familji bla aċċess għall-bejt igawdu mill-ħolqien ta' tali-enerġija nadifa filwaqt li mistenni tibda diskussjoni biex jitħarsu drittijiet ta' dawk li jkunu investew fil-pannelli iżda ikunu affettwati minn xi żvilupp ġdid permezz ta' grant ta' darba.